L-għodwa tajba u merħba bikom għal din ix-xandira diretta tal-polot ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Illum huwa t-2 ta' April u llum se ntellaw il-polza tal-parteċipazzjoni tal-bniet tal-ewwel sena. Polza li suppost ittellat il-ġimgħa l-oħra, imma minħabba ċirkustanzi li ninsabu fihom kellu kollox jiġi sospiż u kellna nerġgħu nirriorganizzaw, imma ekku wara ġimgħa qegħdin magħkom sabiex intellaw din il-polza. Illum huwa 2 ta' April u dolodu ħanna ntellaw din il-polza tal-bniet għal-dħul fl-ewwel sena. Dolodu se nibdew billi l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna flimkien, għalkemm qegħdin inbedin minn xulxin xorta nistgħu nitolbu ftit flimkien, wara nagħmel introduzzjoni u spjega ta' kif għaddej il-proċess u wara dak tibdew intellaw il-polza. Għalhekk issa nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum huwa 2 ta' April, lejliet il-festa tad-Duluri, festa tant għażiża għalina il-Maltin. Il-festa tad-Duluri tfakkarna meta il-Madonna Marija Santisma kienet dejjem viċin ta' Ġesu, mhux biss fit-twelid tiegħu, mhux biss fit-tiġ ta' Kana u f'mumenti oħra fil-ħajja tiegħu, imma anka meta huwa kien imsalla fuq is-salib. Għadet miegħu hemmhekk wieqfa ma' ġenbu. U aħna llum propju f'dan iż-żmien hekk diffiċli, f'din iż-żmien ta' din il-pandemija fejn għaddejn aħna wkoll id-dinja kollha għaddejja minn Kalvarju, mistiedna biex bħal Marija noqogħdu solidali ma' xulxin, noqogħdu ma' xulxin, mhux fis-sens fiżiku li nkunu fiżikament viċin ta' xulxin, imma bil-qalb u billi nieħdu ħsieb xulxin u nagħtu każ ta' xulxin u nitolbu lilha wkoll biex hija wkoll tkun magħna bħalma kienet ma' Ġesu Kristu. Anka fil-mumenti ibsin tiegħu, bħalma aħna għaddejjin issa f'dan il-mument tant diffiċli għad-dinja kollha. Għalhekk issa nitolbu lil Sitna Marija u ngħidula biex tgħinna l-koll. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlob għalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif għadt fil-bidu ħantellaw il-polza tal-bniet, il-polza ta' partiċipazzjoni tal-bniet tal-ewwel sena primarja. Issa nixtieq nispjega kif wasalna hawnhekk il-proċess li għaddejna fih, x'sa nagħmlu dolodu, u mbagħad xi jmiss wara dak li nagħmlu llum, xi jmiss wara llum, xi jmiss il-ġimgħa d-dieħla anzi ta' warajja. Tajjeb? Mela ħa nispjega daqsxejn l-ewwel kif wasalna llum hawnhekk. Aħna f'Novembru ppubblikajna ir-regolamenti ta' dħul, ir-regolamenti fihom id-dettalji kollha li għandu x'jaqsam ma' dan il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja, fih il-kriterji li bihom wieħed jista' japplika, fih ukoll il-listi tal-iskejjel li ħajjeħdu sehem fihom, fih ukoll id-dati ta' meta jsiru l-applikazzjonijiet, meta ssir l-għażla tal-iskola, eċċetera, eċċetera. Mal-listi tal-iskejjel ukoll nindikaw ukoll kemm kull skola qiegħda toffri postijiet. U għalhekk intom tistgħu tikkalkulaw kemm mhux tkunu tafu mhux biss kemm għandna postijiet għal kull skola, imma anke t-total ta' postijiet li qegħdin noffru l-kol flimkien. Fil-regolamenti wkoll aħna fil-kriterji, il-kriterji naqsmuhom fi 3 gruppi prattikament. Il-kriterji dak li ngħidulhom tal-ewwel kriterju, it-tieni kriterju u t-tielet kriterju. Il-grupp tal-ewwel kriterju huwa magħmul mit-tfal li jew ġejjin mid-djar tal-Knisja, jew huma tfal tal-impjegati, jew huma tfal li għandhom ħuthom fi skola tal-Knisja, jew tfal li ġejjin minn skola bla kontinwità. Fil-każ tagħna qed nitkellmu fl-ewwel sena primarja, tfal li ġejjin minn skola bla kontinwità huma tfal li qegħdin fi skola ta' St. Angela, il-bniet li St. Angela m'għandix il-primarja u għalhekk ma jistgħux ikomplu fl-istess skola. Għalhekk dawn japplikaw ukoll mal-ewwel grupp. Dawn in-nies li japplikaw b'dawn il-kriterji applikaw f'Novembru u Diċembru u f'Jannar aħna ħriġna ċirkulari fejn infurmajnikom kemm kellna minn dawn l-applikazzjonijiet. Hekk intom stajtu ġa tieħdu idea
li mill-ewwel total li pubblikajna f'Novembru, il-total ta' kemm għandna postijiet fl-iskejjel kollha, dak it-total issa naqas għax għandna dawn l-applikazzjonijiet u sirtu tafu kemm baqa' għandna postijiet tajjeb. Hawnhekk se nagħmel ftit spjega allura ħa nagħmel ftit update ta' kif inhi s-sitwazzjoni dwar kemm baqa' postijiet tajjeb. Mela, aħna konna għadnilkom li fiċ-ċirkulari ta' Jannar kellna 126 minn dawn l-applikazzjonijiet. Minn dak iż-żmien law kellna ftit żviluppi ċkejknin tajjeb, li mhumiex daqshekk kbar. Kellna tifel, jew tifla f'dan il-każ sew, mela kellna tifla li applikat bħala mainstream, però r-riżulta li issa ħad ispiċċa bħala social case. Għalhekk għandna post iktar, dina mhux se tibqa' mal-mainstream ħadd tmur mal-grupp ieħor. Għalhekk żdidna post wieħed. Mbagħad għandna wkoll tifla oħra li applikat minn skola bla kontinwità u l-istess kienet applikat bħala mainstream u issa saret każ serju, sorry mhux social case rid ngħid każ serju. U għalhekk ukoll peress li naqset minn dan il-grupp għax aħna llum ħantellaw il-polots ta' dawk li qegħdin fil-mainstream, żdidna post ieħor. Però kif nikkontemplaw ukoll fir-regolamenti aħna wkoll irridu nieħdu in konsiderazzjoni it-twins l-aħwa li twildu fl-istess sena. Sabiex jekk xi ħadd minnhom jitla' minn ta' quddiem u l-ieħor ma jitlax, jew l-oħra ma titlax, jew mhux ma titlax għax aħna kollha ntellawhom il-polots ismijiet ta' tfal kollha li applikaw ħantellaw, imma jekk waħda titla' quddiem u l-oħra titla' wara, bil-kriterju tal-aħwa tal-ewwel iddaħħal lill-oħra. U peress li jista' jkun li jiġu 3 quddiem u 3 wara, qed nerfgħu 3 postijiet ekstra biex l-aħwa jkunu jistgħu imorru fl-istess skola. Fl-aħħar mill-aħħar jista' jirriżulta li dawn pereżempju jiġu kollha lura, allura daw 3 postijiet ma jkollniex bżonnhom. Jew li konna bżonnhom it-3, jew konna bżonn wieħed jew 2. Dan nkunu nafu kif titla' il-polza dolodu tajjeb u intom tkunu tistgħu taraw ukoll għaliex intellawha wkoll fuq nagħmlu l-indikazzjonijiet fuq il-listi li ntellaw għadha fuq il-website. Mela, għandna 3 settijiet ta' twins. Mela, l-ewwel għattilkom li żdidna b'żewġ postijiet u issa tlifna 3 postijiet. Għalhekk kif isser li għandna tlifna posti ieħor minn dak li huwa available biex ngħidlek għas-sissa jista' jkun li dal-post jerġa' jiġi gwadanjat kif kont qed nispjega mill-postijiet li ttieħdu. Mela bħalissa għandna qed nirriservaw 127 post. Tajjeb. Aħna fil-bidu fil-regolamenti, fil-bidu f'Novembru ddikjarajna li għandna 234 post. 234 post, 234. Għandna mela postijiet riservati 127 u għalissa għalhekk issa baqa' postijiet 107. Baqa' 107 postijiet tajjeb. Baqa' 107 postijiet u llum għandna 258 applikant. Għandna 258 applikant li l-lista tagħhom, l-ismijiet tagħhom tellajnihom fuq il-website u kulħadd jista' jarahom. U fil-fatt jekk tarawhom, taraw li fuq il-lista m'għandniex 258, 258, imma għandna 256, 256. Il-bieraħ meta konna qegħdin niċċekkjaw il-listi li għandna, kellna persuna ċempletinna u indikatinna li ħadet żball fl-applikazzjoni, kienet għaltinna wkoll li kienet ridet tapplika fil-Jerwan għall-ewwel sena ma biżball applikat fit-tieni sena kindergarten, għalhekk għamilna dan l-aġġustament. U kellna oħra li kellna applikat inkorrettament, kellna żball ċkejken u korreġejnieh il-bieraħ ukoll. Għalhekk fost l-applikanti flok għandna 265 għandna 258 tajjeb. Mela aħna llum ħantellaw 258 polza li l-ewwel 107 ħajjidħlu mill-ewwel awtomatikament għal polza li ħanamlu fil-15 ta' April għal polza tal-għażla. Sewwa, fil-15 ta' April aħna nagħmlu l-polza tal-għażla li fiha ħajjieħdu sehem fiha
Mela l-ewwel 107 li ħajjitilgħu illum, u mbagħad it-tfal ta' skola bla kontinwità u għandna kriterju ieħor li jkunu numri żgħar ta' tfal tal-impjegati li ma jistgħux imorru fl-istess skola tal-ġenituri tagħhom. Tajdu li xiġifieri ma jistgħux imorru fl-iskola tal-ġenituri tagħhom għaliex pereżempju jkollna ġenitur li jgħallem fl-iskola tal-bniet u jkollu tifel. U allura it-tifel ma jistax imur fl-iskola tal-bniet. Allura jista' mbagħad imur fl-iskola oħra tal-Knisja li hija tas-Subin tajjeb. Għalhekk dan mbagħad jieħu sehem ukoll fil-polza u tnerfgħulhom post ukoll. Ġifieri dawn kollha daw it-tliet gruppi fil-15 ta' April il-107 tal-lum. Dawk ta' skola bla kontinwità u tal-impjegati li ma jistgħux imorru fl-istess skola tal-ġenitur tagħhom inħaltuhom fl-istess flimkien flurna u intellawhom wara xulxin. Il-polza ta' dikinhar tiddetermina min se jagħżel l-ewwel. Intellawhom kollha u min jitla l-ewwel jagħmel l-ewwel għażla mill-iskejjel li jkollna għandhom il-postijiet, u t-tieni jagħżel warajh, it-tielet jagħżel warajh u nibqgħu jagħżlu kollha wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-oħra tajjeb. U ovvjament jiġri li eventwalment xi skola timtela. Meta timtela skola, ninformaw lill-oħrajn li dik l-iskola mtliet u hawnhekk wieħed jifhem għaliex huwa importanti il-vantaġġ li jkollu dak li jkun meta jiġi fuq quddiem. Jiġi fuq quddiem ikollu l-għażliet kollha aktar ma tiġi lura, post ikollok imma l-għażliet ta' skejjel jonqsulek tajjeb. Dik hija s-sitwazzjoni li qegħdin. Mela s'issa spjegajtilkom kif bdejna f'Novembru, x'ġara f'Jannar, tajtkom update kemm għandna postijiet u tnajdilkom ukoll sa jiġri fil-15 ta' April il-polza li jmiss il-polza tal-għażla. Żewġ punti oħra kull ma baqa' li x'naqsam magħkom. X'jiġri jekk għalli jista' jkun isir żball, però qed niftakar nsejt ngħidilkom li tistgħu iċċemplu u tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom fuq il-number 79252965 7925 insomma. Ittaraw fuq l-iskrin. Dan huwa t-telefon li qegħdin għandna hawnhekk fuq l-istudio li intom tistgħu iċċemplu fuq bħalissa u aħna nweġbukom direttament issa f'din il-trasmissjoni diretta. Għandna numru ieħor li intom tkunu tistgħu iċċemplu fuq ukoll tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom, però għalissa ma nkunux tistgħu iċċemplu waqt it-trasmissjoni ovvjament, però aħna ħankunu qegħdin nintellaw il-polza jweġibkom ħadd ieħor u jagħtikom it-tweġibiet tagħkom hemmhekk. Kont sa nispjega mela x'jiġri jekk għalli jista' jkun biżbal ikun inqabeż xi ħadd. Aħna noqogħdu ħafna attenti għandi nies tajbin ħafna jsir ħafna checking u rari jkollna xi żball. Imma bnedmin nibqgħu żball dejjem jista' jsir. Għalhekk għandna il-provvediment li huwa miktub ukoll fir-regolament li ma ssirx polza mill-ġdid, naħseb kieku konna nagħmlu polza mill-ġdid naqalgħu problema għal ħafna nies li kollox irid jinbidel ta' kulħadd u nordonu biċċa xogħol nerġgħu nagħmlu polza oħra, li nagħmlu huwa li ntellaw polza għal dak li jkun biss għal persuna li jkun inqabeż isimha. Tajdu li da kif isir. Mela da jsir billi nagħtu 3 settijiet mid-0 sa 9, mill-0 sa 9, wieħed jirrappreżenta l-units, wieħed it-tens u liħor il-hundreds, sewwa l-10 u l-100, dak li jkun itella wieħed minn kull grupp u hekk jifforma n-numru tiegħu. Jekk ikun probabbilment jista' jkun li jkun numru bħal l-applikanti li diġà li qed japplikaw, jekk mhux problema jidħlu 2 pereżempju, jew jekk jiġu lura jistgħu jibqgħu 2 barra skont in-numru li jkun. Jekk għalli jista' jkun tkun kritika u m'hemmx posta li jom it-tnejn, tittella il-polza bejniethom it-tnejn tajjeb. Dan huwa r-rimedju s-soluzzjoni li għandna jekk għalli jista' jkun isir żball, nittamaw li m'għandniex minn dawn l-iżbalji. Tajjeb, dak kien xi ħaġa dwar il-proċedura tagħna tal-lum. L-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid qabel ma nwieġeb id-domandi tagħkom hija li
nixtieq nirringrazzja il dawk li qegħdin jgħinuna. Aħna qegħdin fl-istudio tal-Wi Media, nirringrazzjawhom tas-servizz li qegħdin jagħtuna, nirringrazzja wkoll l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja li nsibu ħafna s-sapport tagħhom u jgħinuna ħafna, kemm biex norganizzaw anke biex intellaw l-affarijiet fuq il-website. Tajjeb, u nirringrazzja wkoll it-tim tagħna tal-admissions li hawnhekk għandna lil Miss Josette Hammenborn, lil Miss Annalise Vella, Miss Cynthia Kassar u għandna wkoll il-Dr. Robert Aquilina li huwa notar li qed tlabnieh biex jiġi fl-assenza tal-pubbliku umana. U inkorigat li jara u jiċċertifika li jissorvelja li jara li aħna nagħmlu kollox tajjeb. Nirringrazzjah ħafna tal-servizz li qed jagħtina tajjeb. U għandna tnejn minn nies oħra fit-tim tagħna li mhumiex magħna għax huma daqsxejn anzjani u baqgħu id-dar, però jaħdmu ħafna magħna lil Mr. Marjan Teabel u Mr. Gejtu Farrugia tas-servizz li jagħtuna matul is-sena. U t-teams kollha li jaħdmu magħna l-koll. Fil-nin nikkonkludi hawnhekk din l-introduzzjoni, nara x'kenna issa mistoqsijiet u kif nwieġbu għall-mistoqsijiet li għamiltulna ngħaddu biex nibdew intellaw il-polza. Għandna xi mistoqsijiet? Mela, qed isaqsuna dwar id-dati tal-għażliet tal-iskejjel u kif se jsiru l-għażliet tal-iskejjel? Mela, d-dati tal-għażliet tal-iskejjel. Aħna diġà għamilna pjan meta naħsbu li ħanamluhom, għadna ma pubblikajniex għaliex ma nafux kif se tiżviluppa s-sitwazzjoni. Qed inħallu jgħaddi ftit ta' żmien, forsi daqs 15 oħra, u fil-każ nippubblikawh tajjeb. Jekk naraw li huwa ħajkun possibbli għalina li nagħmlu din l-għażla tal-iskola. L-idea tagħna s'issa da għad irridu nirfinawha hija li nagħmlu trasmissjoni live bħal din, inċemplulkom id-djar tagħkom għax intom ma tistgħux tiġu preżenti hawnhekk ma nistgħux inkunu kollha preżenti flimkien. Is-soltu ħanispjega forsi min ma jafx, is-soltu min ikun tela jiġi f'sala, nibdew nsejħu wieħed wara l-ieħor dak li jkun joħroġ mis-sala jmur f'uffiċċju u jagħmel l-għażla tiegħu. U aħna nżommu rekord ta' kull għażla li ssir, ninfurmaw il-kull min ikun fis-sala meta timtella xi skola u nibqgħu sejrin il-proċess kollu sakemm kull min ikun fis-sala ikun għamel l-għażla tiegħu. Mela, dina l-possibilità mhijiex possibbli għalina din id-darba nina realtà u għalhekk qed naħsbu li naħdmu b'dan il-mod s'issa li nagħmlu trasmissjoni live, inċemplulkom live, tagħmlu l-għażla tagħkom, nieħdu nota tagħhom tagħha ninfurmawkom u hekk jimxi l-proċess. Però nagħtukom aktar dettalji dwar dan kollu aktar il-qudiem. Staqsewna wkoll dwar il-polozz tal-każijiet serji. Mela, l-istess, il-polozz tal-każijiet serji konna din naħsbu kif se nagħmluhom ukoll għaliex il-każijiet serji s-soltu minħabba n-natura tagħhom tal-konfidenzjalità ma konniex inxandruha live, konna niġbru l-nies, konna nistiednu li l-parteċipanti jiġu ġo sala, kienu jkunu preżenti hemm huma biss u qudiemhom stess intellaw il-polza. Bħall-għażla ta' skola dina mhijiex possibbli anke bħalma qegħdin nagħmlu l-polozz din id-darba dan mhuwiex possibbli f'dawn iċ-ċirkostanzi. Qed naħsbu li l-istess eventwalment issa nsibu data nippubblikawha wkoll, nagħmluha permezz ta' trasmissjoni live, però ma nippubblikawx ma nxandrux l-isem ta' dak li jkun, l-isem ta' tfal tajjeb, nxandru biss in-numru tal-applikazzjoni. Jekk xi ħadd mill-applikanti jkun nesa x'kien in-numru tiegħu jodana, aħna fil-każ imbagħad ikun jista' jċemplilna ninfurmawh u dan. U bħall-oħrajn bħalma milna dejjem fis-snin l-oħra wkoll, għax aħna fis-snin l-oħra xorta konna ntellaw il-lista tal-riżultat tal-polza tal-każijiet serji, intellawha wkoll bħalma ntellaw l-listi l-oħra kollha, però bħalma minna fis-snin passati intellawha bl-isem tal-applikazzjoni biss, ma jkunx hemm l-isem u l-kunjom tal-applikant tajjeb. L-aħħar domanda jekk nistgħu nerġgħu inxandru kemm ħajjieħdu sem fil-polza tal-lum u kemm hemm postijiet. Mela, fil-polza tal-lum se jieħdu sem 258, 258, 258, 258, għandna postijiet għall-ewwel 107 u għandna daqshekk u xek, dik kienet id-domanda.
Mela, għanna ħajħdu sem 258 u għanna post għall-ewwel 107. Dawk kienu d-domandi mela, nistaw niproċedu biex għadkom ma ftaħtuwix? Mela, jekk joġobkom, nitlob. Mela, fil-kas, ejja unek ħdejja floki, iftaħ il-kaxxa, ejja ħammurru. Wow, ġejt, you are live. Skużawna xem ridna niftħu l-kaxxa tal-polots u d-dimkom, għada s-sigillata, ma najdilkomx kemm hemm tejp imdawwar magħha, u trid sikkina jibsa u taqtab xafra taqta miż-żewġ naħat biex tiftaħha. Issa Miss Josette ħa titfa' il-polots ġol urna. La jirnexxila tiftaħha biċċa xogħol delikata għax jekk tiftaħha bil-goff itir kollox mal-art u nagħmlu xi storja konna noqogħdu niġbruhom u nħallu xi ħadd mal-art. Għalhekk kif taqbad tajt għada s-siġillata tgħidli, però dal-waqt tiftaħha tpoġġi kollox ġewwa l-urna u mbagħad nibdew intellawhom. Għandhom istruzzjonijiet ċari sabiex itellaw polza, waħda tajjeb. Miss Josette tella id-dawwar u tella id-daħħal idejha u tella waħda minn ġolurna, taddija lil Miss kull darba tnins Analis u tajdinna li s-siġillata sew għanna biċċa xogħol biex niftħuha, jew s-sikina ma taqtax biżżejjed. Kont tneseġera meta għad li għandha xafra taqta b'żewġ naħat. Mela nistennew ftit paċenzja, sinjuri. Infakkarkom ukoll li jista' jkun li l-iskejl forsi jikkomunikaw magħkom il-qudiem, nistedinkom ukoll. Din id-darba s-soltu kien ikonna l-Open Days u fej kontu intom tistgħu tmorru dduru l-iskejjel, issiru ta' fuqhom u anka issaqsu xi dettalji jiena fil-ħinijiet tal-iskola dwar it-transport u dawn l-affarijiet. Naħseb issa il-rimedju li hemm huwa li dak li jkun ifittex il-website tal-iskola, ħafna mill-iskejjel għandhom il-websites tagħhom, jista' jkun li forsi hemm xi email jew xi number iċċemplulhom, ma nwedkomx li ħajweġbukom bil-fors, għax kif tafu ħafna min-nies qed jaħdmu mid-dar u allura dana. Infakkar li anke aħna l-uffiċċju tagħna ġewwa l-Kurja huwa magħluq u aħna wkoll qed naħdmu mid-djar tagħna. U għandna numru li tistgħu ċemplunna fuqu, mhux dak tas-soltu, imma għandna n-numru 7-9-0-2-2-4 sewa 7-9-0-2-2-4 li fuq tistgħu ċemplunna u aħna nweġbukom. Jekk ikonna ċans għax għaluli li l-bieraħ tant kellna telefonati li ħafna bdew isibuh engaged. Imma kif taqbad tajt, eventwalment ippruvaw u taqbduna. U nippruvaw maġbukom mill-aħjar li nistgħu. Ekku, il-polots qiegħdu ġol urna, l-urna ħatibda ddur, ħanisturduhom ftit, ħanħawduhom waħda sew. Dawwar hekk sewwa. Qegħdin kollha hemmhekk il-258 u hekk ħantellaw l-ewwel waħda u ħanibdew naqraw, jien ħanieħu nifs. Grazzi, ekku ġejja l-ewwel polza. Ninfurmakom li jien issa nibda naqra 12, u mbagħad nerġgħu ntellaw 12 u mbagħad nerġa' naqra kull 12 li naqraw. L-ewwel wieħed huwa tal-8043 Aġuż Xikluna Lajza. It-tieni 8292 Attard Kassar Asia għandha oħta qed tapplika fil-Kinder 1. Il-5186 Camilleri Adele. (8283) Debono Esther. (5257) Jordi Majna Marta Joy. 8119 Xwireb Lea. 5111
Buttigieg K. (1030) Xkembri Sadie Skylar Brin għandha huwa qed japplika fil-Kinder 2. 8443 Paċ Angelina. 8053 Kassar Bruno Raquel. 8052 Tabone Neil Marie. All right, wasal. Ġaġat tiżom minn numru. 8337 Borċ Manġon Emma għanda oħta it-tapplika fil-year 1 fl-ewwel sena. Din hija waħda mit-twins li semmejtilkom wieħed minn dawk it-tlieta, din ċertament li iddaħħal lill-oħta magħha jekk oħta tiġi anka jekk tiġi wara u anke jekk tiġi lejn l-aħħar sewwa għax japplika l-kriterju tal-aħwa. Ħanerġa' naqra l-ewwel 12 li għadna kif tellajna. L-ewwel waħda kienet Aġus Xikluna Liza. Number 2, it-tieni Attard Kassar Asia. It-tielet, it-3 Camilleri Adele. Il-4, ir-raba' Debono Esther. Il-ħames, the fifth Jorda Majna Marta Joy. Is-sitta, the sixth Xwireb Lea. Dawk kienu l-ewwel sitta. Issa nerġa' naqralkom it-tieni sitta li telgħu ftit ilu u nibdew mis-7 in-number 7 Buttigieg K. Number 8 it-8 Xkembri Sadie Skylar Brin. Id-9 Paċ Angelina. It-10 l-10 Kassar Bruno Raquel. Il-11 11 Tabone Neil Marie. It-12 it-12 Borċ Manġon Emma. Issa ħankomplu bit-13 u nkomplu ntellaw il-polza sakemm naslu lejn l-aħħar. 5262 Formosa Amelia għandha huwa japplika fil-Kinder 2. 8087 Spiteri May. 7325 Bezzina Francesca għandha huwa japplika fil-Form 1. 5107 Imran Levona. 5260 Duncan Jade. 2950 Grima Carla. 5141 Mikallef Martina. 5030 Camilleri White Clarissa għandha oħta it-tapplika fil-Kinder 2. 8205 Bartolo Haley. 8458 Camilleri Healy Ella Rose. 8056 Mifsud Ketkuti Yakira. 8306 Debono Giulia. Ekku saħankom naqralkom l-aħħar 12, ħanibda b'dawk li jmiss issa, il-5262 Formosa Amelia, il-13, il-13th. Il-14th, il-14 Spiteri May. Il-15, 15th Bezzina Francesca.
Is-16 16th Imran Levona. Is-17 17 Duncan Jade. It-18 18th Grima Karla. Issa ġejjin is-sitta l-oħra minn hawn ftit ieħor. Rrid ninfurmawkom ukoll li aħna nfurmajna daqsxejn l-awtoritajiet tas-saħħa dwar din is-saħtab u nirringrazzjahom li weġbuna mill-ewwel u tawna l-OK tagħhom. Intamaw dejjem nieħdu ħsieb xulxin. It-19 għandna 19th Mikallef Martina. L-20 it-20th Camilleri White Clarissa. 21 il-21 Bartolo Haley. 22 22 Camilleri Healy Ella Rose. 23 23 Mifsud Ketkutri Yakira. 24 l-24 il-Debono Giulia. Issa ħankomplu bil-25 li huwa tal-5038 Barbara Genovese Daniele. 5128 Psajla Custo Mirej. 2548 Pulicino Matilda. 2573 Debono Lucia. 5118 Fennec Emily May. 5108 Belli Alexandra. 1097 Kauki Alaya N. 8194 Kershaw Kaylee May. 8212 Axisa Mia. 8468 Falzon Liana għandha huwa qed japplika fil-Kinder 1. 5201 Mikallef Yasmin. 8008 Briffa Eli. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. Il-25 25th Barbara Genovese Daniele. 26 26 Psajla Custo Mirej. Is-27 27 Pulicino Matilda. Il-28 28 Debono Lucia. Il-29 29 Fennec Emily May. Il-30 il-30 Belli Alexandra. Ekku l-oħrajn. Il-31 għanna l-Kauki Alaya N, il-31, il-32 32 Kershaw Kaylee May. Il-33 33 Axisa Mija. Il-34 34 hija ta' Falzon Liana. Il-35 35 hija ta' Mikallef Jasmin. Il-36 36 hija ta' Briffa Eli. Two 797 Ebejer Chiara. 5274 Conti Zammit Emma. 8098 Bartolo Amy.
8066 Debono Michela. 5265 Borch Cardona Elea Marie. 8095 Dalli Lara. 8230 Mikallef Ela Kamil. 8385 Attard Gabrielle. 8358 Shikluna Fej. 8399 Buġeja Fejt. 8169 Borch Stafraċ Emma. 8363 Teogobola Florence. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. Ħanibda mis-37, 37 Ebejjer Kjara. 38 38 Konti Zammit Emma. 39 39 Bartolo Amy. L-40 il-40 Debono Michela. Il-41 41 Borch Cardona Elea Marie. Il-42 42 Dalli Lara. Naqra l-aħħar sitta issa. L-aħħar sitta li għadni kif tellajt, ġifiri għax baqanna ħafna iktar xintellaw. Il-43 43 għanna l-Mikallef Ela Kamil. 44 44 Attard Gabriele. 45 45 Shikluna Fej. 46 46 Buġeja Fejt. 47 46 Borch Stafraċ Emma. 48 Teogobola Florence. 48. San komplu bil-49 li huwa ta' 8115 Galja Alejazah Fejt. 8311 Merċiqa Elise. 5137 Rizzo Jones Francesca. 8428 Merċiqa Rebecca. Għanda oħta t-applika fil-year 1 ukoll. Di probabli waħda minn dawk it-twins li semmejna fil-bidu. 8262 Grek Mattea. 8141 Borch Merċiqa Elena Marija. Għanda huwa japplika fil-Kinder 1. 8044 Debono Martina. 8494 Doneo Valentina May. 5196 Mikallef Lajona. 8207 Kutajjar Emily Paula. Għanda oħta t-applika fil-Kinder 1. 2975 Bezzina Darmanin Ella. 8084
Muscat fej. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, id-49, il-49 huwa ta' Galja Alajazah Fejt, il-50, il-50 huwa ta' Merċieqa Eliz, il-51, il-51 huwa ta' Rizzo Jones Francesca, il-52, 52 huwa ta' Merċieqa Rebecca, il-53, 53 huwa ta' Grek Mattea, il-54, il-54 huwa ta' Borċ Merċieqa Elena Marija. Issa nerġa' naqra l-aħħar 6. Nibdew bil-55, 55, Debono Martina, 56, Doneo Valentina May, il-57, 57, Mikallef Lajona, 58, 58, Kutajjar Emily Paula, 59, 59, Bedzina Darmanin Ella, il-60, il-60 hija Muscat fej. Issa ngħaddu għal polza li miss hija il-61 u li hija ta' 8099 Anfuso Krista li għandha huwa wkoll qed japplika fil-Kinder 2. 8209 Farrugia Lili li għandha wkoll huwa oħta qed tapplika fil-Kinder 1. Il-5094 għandna il-Ċilja Kajli. 8048 Mallija Kaja. 8394 Kutajjar Nina. 5026 Cremona Gabriel Eve. 8173 Zammit Mia Avery. 8228 Xwireb Emma. 8417 Mamo Nina. 8089 Kassar Julia Fej għanda huwa qed japplika fil-Kinder 1. 8220 Mikallef Katrina. 8199 Muscat Amelia. Ħanna rġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibda mill-61, il-61 li huwa ta' Anfuso Krista, il-62, 62 Farrugia Lili, il-63, 63 huwa ta' Ċilja Kajli, il-64, 64 huwa ta' Kaja Mallija, il-65, 65 huwa ta' Kutajjar Nina, il-66, 66 huwa ta' Cremona Gabriele Eve. Gabriel Eve. Inkomplu bil-polos li għadna kif tellajna, 67, 67 huwa ta' Zammit Mia Avery, 68, 86 huwa ta' Emma Xwireb, 69, 69 huwa ta' Nina Mamo, il-70 huwa ta' Kassar Julia Fejn, il-71, il-71 huwa ta' Katrina Mikallef, il-72, 72 huwa ta' Muscat Amelia. Issa ħantellaw il-polza 73 li huwa tal-5042 Gambin Nakadja. 8355
Kutajjar Lea. Eight, 4, 1, 2, De Bono Martina. 2, 6, 4, 0, Zammit Nicole. 8, 4, 9, 2, Kassar Zoe. 5, 0, 5, 3, Muscat Veronica. 8, 3, 0, 3, Kallus Kira. 5, 1, 9, 4, Sherry Ella Maria. 8, 2, 3, 4, Briffa Kadu Nia. 8, 4, 6, 5, Shkembri Jade. Għanda huwa qed japplika fil-Kinder 1. 8, 1, 3, 0, Farrugia Ariel. 8, 3, 2, 6, Inder Eve Nina. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, ħanibda mit-73, 73 li huwa ta' Kambin Nakadja, 74, 74 u ta' Lija Kutajjar, 75, 75 u ta' Martina De Bono, 76, 76 u ta' Zammit Nicole, 77, 77 u ta' Kassar Zoe u 78, 78 u ta' Muscat Veronica. U l-aħħar 6 li għadna kif tellajna, nibdew minn numru 79, 79 li huwa ta' Kallus Kira, 80, 80 u ta' Sherry Ella Maria, 81, 81, Briffa Kadu Nia, l-82, 82 u ta' Shkembri Jade, 83, 83 u ta' Farrugia Ariel, l-84, 84 u ta' Indir Eve Nina. Issa nkomplu bil-85 li huwa ta' l-8018 Borg Estelle Marie. Self-taħajja. 8480 Frendo Alexandria għanda ħuta fil-year 1 u għanda huwa twin fil-year 1, probably huma twins, u għandu ħta wkoll it-tapplika wkoll fil-form 1. Il-2846 Shkembri Ella. 8015 Lauri Passo Sofia. 8378 Zikeddu Gaia. 8366 Camilleri Valentina. 8388 Davies Kate May. 8135 Fennec Eve Marie. 8505 Mifsud Emma. 8284
Tonna Zea. Eight 184 Caruana Sophie. 8271 Zammit Elena. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 sa nibda minn numru 85 85 li huwa ta' Borġ Estelle Marie. 86 86 ta' Alexandra Frendo. 87 87 ta' Xkembri Ellen. 88 88 Lauri Passo Sofija. 89 89 Zikeddu Gaja. Id-design 90 u ta' Camilleri Valentina. Sta naqra l-aħħar sitta li għadna kif tellajna li jibdew minn 91 il-wieħed u design li huwa ta' Davies K. May. It-tnejn u design il-92 huwa ta' Fenek Eve Marie. Il-93 tlieta u design huwa ta' Mifsud Emma. Il-94 huwa l-94 huwa ta' Tonna Zea. Il-95 5 u design huwa ta' Caruana Sophie. U s-96 il-96 huwa ta' Zammit Elena. Issa ħankomplu bil-97 u dal-waqt inkunu għalaqna l-ewwel 100. 8158 Bazalajev Aleksandra. 8091 Aġus Kotman Ilenia. 8416 Portelli Chiara Rose. 8092 Ketkuti Ruth. 5185 Borch Emma. 8164 Gauci Emma. 8273 Galia Chloe Marie. 8069 Bonici Kenzie Logan. 2889 Gat Nadia. 5029 Celia Kelly. 8109 Shriha Emilia. 8257 Saliba Eliana. U għanna l-mużika tal- il-97 97 Bazalajev Aleksandra. 98 98 għanna l-Laġus Kotman Ilenia. 99 99 Portelli Chiara Rose. Il-100 il-100 il-Ketkuti Ruth. 101 101 għanna l-Borċ Emma. 102 102 għanna l-Gauci Emma. Mamma mia. 103 103 Galia Chloe Marie. 104 104 Bonici Kenzie Logan. 105 105 Nadia Gat. 106 106 Celia Kelly. 107 107
għanna l-Emilia Xriħa. 108 għanna l-Saliba Eljana. Issa ngħaddu għal 109, il-109 li hija tal-8201 Vassallo Haley. $5049 Fenek Healy Catalea. 8288 Castillo Samantha. 8483 Ellul Kira. 8402 Kushkiri Amy. 8019 Kushkiri Sophie N. 5134 Zammit Lea. 2787 Vella Alexia. 5096 Kutayar Bianca. 8245 Griffin Sofia Jean. 8437 Azzopardi Elise. 8384 Grima Eliza. Ħanaqraw nerġaw l-aħħar 12, ħanibda bil-109 li hija ta' Vassallo Haley. 110 Fenek Healy Catalea. 111 Castillo Samantha. 112 Ellul Kira. 113 Kushki Iri Amy. 114 Kushkiri Sophie N. $115 Zammit Lea. 116 Vella Alexia. 117 Kutayar Bianca. 118 Griffin Sofia Jean. 119 Azzopardi Elise. 120 Grima Eliza. Il-121 huwa ta' ħankomplu bil-polza tal-8351 Barun Michela. 8393 Camilleri Margot. 5055 Farrugia Potter Pearl. 8134 Bonaci Aurora. 8155 Cucciardi Eli. 8074 De Giorgio Pippa Marie. 8042 Calleja Tiana. 8182 Sahan Dilara. Tili. 8204 Kutayar Shejli.
8461 Sherry Krista. 8347 Got Elise. 2753 Scalpello Hamed Kora. ħanerġa' naqra l-aħħar 12 u ħanibda bil-121 121 li huwa Tabarun Michela. 122 122 Camilleri Margot. 123 123 Farrugia Potter Pearl. 124 124 u għata Bruno Bonaci Aurora. 125 125 u għata Kucciardi Eli. 126 126 ta' De Giorgio Pippa Mari. Sa naqra l-aħħar sitta li għadna kif tellajna. ħanibda bil-127 127 li huwa ta' Kalleja Tijana. 128 128 ta' Sahan Dilara. 129 129 ta' Kutajjar Xejli. 130 130 huwa ta' Sherry Krista. 131 131 ta' Elise Gatt. 132 132 huwa ta' Scalpello Hamed Korda. Saħan komplu bil-133 133 li huwa tal-5028 Karwana Giulia. 8508 Debono Kim. 5065 Bujaia Emily. 8186 Aquilina Martina. 8315 Mifsud Elizabeth Marie. 5044 Giulia Francesca Yolanda. 5204 Eldhouse Esther N. 8192 Brincat Spiteri Jade. 2616 Mikallef Martina. 8021 Rogers Emma. 5188 Changura Dea. 8300 Farrugia Emilia. ħankomplu narġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. ħanibda minn 133 133 li huwa ta' Giulia Karwana. 134 134 huwa ta' Debono Kim. 135 135 huwa ta' Emily Bujaia. 136 136 huwa ta' Martina Aquilina. 137 137 huwa ta' Mifsud Elizabeth Marie. 138 138 huwa ta' Giulia Francesca Yolanda. Issa nerġa' naqra l-aħħar sitta li għadna kif tellajna. ħankomplu bil-139 139 li huwa ta' Eldhouse Esther N. 140 140 huwa ta' Brincat Spiteri Jade.
141, 141 huwa ta' Mikallef Martina, 142, 142 huwa ta' Emma Rogers, 143, 143 huwa ta' Dea Changura, 144, 144 huwa ta' Farrugia Emilia. Issa nkomplu bil-polza u issa jmiss lil 8067 Camilleri Massa Giulia. 8168 Borch Falzon Scarlett. 1094 Ajus Ella May. 5140 Yilmaz Hazel Alexis. 8129 Sant Thea. 5255 Camilleri Esther. 8269 Greg Felice Mia. 5123 Gat Anis. 8453 Debono Lola. 8319 Galia Jade. 8487 Enriquez Amy. 505045 Mikallef Katrina. Nerġa' naqra l-aħħar 12, ħanibda mill-145, 145 li huwa ta' Camilleri Massa Giulia, 146, 146 huwa ta' Porch Falzon Scarlett, 147, 147 huwa ta' Ajus Ella May, 148, 148 huwa ta' Yilmaz Hazel Alexis, 149, 149 huwa ta' Sant Thea, 150, 150 huwa ta' Camilleri Esther. Naddu għal 151 l-aħħar 6 li għadna kif tellajna, 151 Greg Felice Mia, 152, 152 Gat Anis, 153, 153 Debono Lola, 154, 154 Galia Jade, 155, 155 Enriquez Amy, 156, 156 Mikallef Katrina. Issa ħantellaw il-157, 157 li huwa tal-8293 Ellul Nina li għandha oħta tapplika wkoll fil-Kinder 1. Il-8068 Farrugia Amy. 8301 Healy Caruana Emma. 8183 Abela May. 8143 Mitzi Michela li għanda oħta qed tapplika fil-Kinder 1 ukoll. 8432 Vella Elise. 8004 Kallus Giulia.
8035 Gilson Sky. 8206 Barbara Chantar Haley. 5246 Bipin Evangeline Maria. 8486 Aquilina Julia. 8264 Giordano Enriquez Ena. ħanerġa' naqra l-aħħar 12, ħanibda minn numru 157 157 li huwa ta' Ellul Nina. 158 158 li huwa ta' Amy Farrugia. 159 159 huwa ta' Hili Karwana Emma. 160 160 huwa ta' Abela May. 161 huwa ta' Mitzi Michela. 161 162 162 huwa ta' Vella Elise. Issa naqraw ukoll tas-sitta l-aħħar sitta li qrajna, nibdew mill-163 163 li huwa ta' Giulia Kallus. 164 164 huwa ta' Gilson Sky. 165 165 Barbara Chantar Haley. 166 166 Bipin Evangeline Maria. 167 167 Giulia Aquilina. 168 168 Giordano Enriquez Ena. Sajmisna l-169 169 li huwa ta' daqsxejn suspans. U hekk wasal ukoll 8359 Attard Nicole. Tieli. 8139 Buttigieg Eliza. 8482 Parnis Tombjon Julia Morgan. 5046 Justi Magro Pearl. 8431 Bujeya Faith. 5060 Zammit Kaylee. 8161 Kauki Isabel. 5101 Camilleri Maraya. 2740 Zammit Julia. 8200 Pisani Jade. 1091 Ketkuti Zea. 8232 Xiberras Emma. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna u sa nibda minn numru 169 169 li huwa ta' Attard Nicole. 170 170 Eliza Buttigieg. 171 171 Parnis Tombjon Julia Morgan. 172 172 għanna l-Ġusti Magro Pearl.
173 għanna il-Buġeja Fejt. 174, 174 għanna il-Zammit Kejli. Mbagħad il-175, 175 għanna lil-Kawki Isabel. 176, 176 għanna il-Kamilleri Maraja. 177, 177 għanna il-Zammit Ġulja. 178, 178 għanna l-Pizani Ġejd. 179, 179 għanna l-Ketkuti Zeja. 180, 180 għanna l-Xibaras Emma. Wissa nitiraw għal 181 li hija il-number 8128 Marmara Emily. Il-8080 Kalleja Filippa Zara. 8304 Borċ Ali. 8244 Magri Emma. 8285 Fenek Sophie. 8229 Cilia Caligari Lana. 8491 Muscat Hazel. 8157 Galia Liza. Għanda huwa applika fil-Kinder 1. Il-8509 Debono Coppola Eliza Rose. 8459 Montebello Giulia. 5092 Buġeja Kejli. 5054 Mallija 100 għandha huwa qed japplika wkoll fil-Form 1. Ħanerġgħu naqraw l-aħħar 12, ħanibda mill-181 181 li huwa ta' Marmara Emily. 182 182 huwa ta' Kalleja Filippa Zara. 183 183 huwa ta' Borċ Ali. 184 184 Magri Emma. 185 185 Fenek Sophie. 186 186 ta' Cilia Caligari Lana. Issa jmiss il-187 187 li huwa ta' Muscat Hazel. 188 188 huwa ta' Liza Galia. 189 189 huwa ta' Debono Coppola Eliza Rose. 190 190 huwa ta' Montebello Giulia. 191 191 huwa ta' Buġeja Kejli. 192 192 huwa ta' Mija Mallija. Issa jmiss il-193 li għadu kif tela issa huwa tal-8153 Paris Giulia. Paris Giulia. L-8060 Aġus Maja. 8243 Azzopardi Ana. 8039 Buzuttil Brook.
8159 Magro Nora. 8289 Lalik Lena. 5130 Tonna Martina. 8214 Frendo Isabella. 8286 Patch Jade. 8254 Greg Lara. 8362 Mansfield Erin. 5037 Karabot Valentina. Ħanerġaw naqraw l-aħħar 12, ħanibda bin-numru 193 193 li huwa ta' Paris Julia. 194 194 Maja Aġus. 195 195 huwa ta' Ana Azzopardi. 196 196 huwa ta' Brooke Buzuttil. 197 197 huwa ta' Magro Nora. 198 198 huwa ta' Lalik Lena. U hawnhekk kważi wasalna għal 200 polza wkoll. Għandna lil 199 199 għandna lil Tonna Martina. Il-200 200 għandna lil Frendo Isabella. Il-201 201 Patch Jade. 202 għandna lil Greg Lara. 203 203 għandna lil Mifsud Mansfield, Erin Mansfield. Il-204 204 Karabot Valentina. Il-205 għadu kif tela issa u huwa tal-5062 Vella Elise. Ekku ta' warajh ukoll, wasal ukoll. U huwa tal-5197 Azzopardi Eliza. Tieni. 8429 Merċiqa Rakela għandha oħta wkoll tapplika fil-Year 1. 8290 Borg Greg Kira. 8225 Portelli Elena. 8202 Psajla Martina. 5061 Psajla Faith. 8464 Borch Cody. 8177 Cilia Eve. 8104 Bonici Giulia għandha ħuat japplika fil-Form 1. 8336 Borch Manjon Amy. 1306 Tabone Elenia. Sa nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellejna, ħanibda mit-205 205 li huwa ta' Elise Rose. 206 206 huwa ta' Azzopardi Eliza. 207 207 huwa ta' Merċiqa Rakela. 208 208 huwa ta' Borch Greg Kira.
209 209 huwa ta' Portelli Elena. 210 210 huwa tal-Bsajla Martina. U 211 huwa 211 dal-waqt ngħidilkom, intom diġà smajtuh qabli, però il-211 211 huwa ta' Faith Bsajla. 212 212 huwa ta' Borġ Cody. 213 213 huwa ta' Eve Cilja. 214 214 Bonnici Giulia. 215 215 huwa ta' Borġ Manġon Amy. 216 216 huwa ta' Tabone Elena. Ħankomplu bil-polza sa jmiss 217 217 huwa tal-5036 Aquilina Castagna Amy. 8215 8 Attard Jade. 2955 Camilleri Juliette. 8142 Camilleri Portelli Giulia Grace. 8094 Muscat Eliza, għanda oħta tapplika fil-Kinder 1. All right. 8411 Vella Francesca. 8400 Bezzina Ariza. 8327 Greg Jade. 5133 Zammit Michela. 2801 Formosa Haley. 8176 Manjon Estelle. 1082 Aloisio Amy. Ħanerġaw naqraw l-aħħar 12 li tellajna, ħanibda mill-217 217 li huwa ta' Aquilina Castagna Amy. 218 218 huwa ta' Faith huwa ta' Attard Jade. 218 218 huwa ta' Attard Jade. 219 219 huwa ta' Juliette Camilleri. 220 220 huwa ta' Camilleri Portelli Giulia Grace. 221 221 huwa ta' Eliza Muscat. 222 222 Vella Francesca. Sa naqralkom ukoll 223 223 huwa ta' Ariza Bezzina. 224 224 ta' Jade Grek. 225 225 Michela Zammit. 226 226 226 Formosa Haley. 227 227 huwa ta' Manjon Estelle. 228 228 huwa ta' Aloisio Amy. Issa jmiss il-5059 Sejkel Esther. 8473 Balika Liliana Joanna. 5117 Galia Giulia.
5095 Kisari Alaisa. 8149 Darmanin Amelia. 1080 Kassar Hope. Għanda oħta u kol it-tapplika fil-year 1. 8082 Psajla Nia. 8334 Adhi Kalm Chakaku Cheryl. 8476 Gat Lia għanda oħta it-tapplika wkoll fil-Form 1. 5203 Sultana Joel. 8360 Zammit Kalleja Lucy. 8259 Hetterly Emilia. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. ħanibda mill-229 229 u għanna l-Sejkel Esther 230 230 Balika Liliana Joanna 231 231 għanna l-Ġulja Galia 232 232 għanna il-Ċisari Alajsa 233 233 għanna l-Darmanin Amelia 234 234 għanna l-Kassar Hope. Issa jmiss 235 235 u wata Nija Psajla 236 236 u wata Atlikam Chako Cheryl 237 237 Gat Lea. Għanna mbagħad il-238 238 Joel Sultana 239 239 għanna l-Zammit Kalleja Lucy 240 240 għanna l-Hetterly Emilia. Issa ħantellaw tal-241 risqin lej l-aħħar u dan huwa tal-8463 Aġus Mikela. (5124) Farrugia Portelli Asja. Anna 8451 Grek Julia. 8382 Borch Gigo Flair. 8242 Abela Krista. 1081 Kassar Fate għanda oħta it-tapplika fil-year 1. 8409 Vella Zara. 8263 Mitzi Julia. 8057 Karwana Eli. 8314 Zammit Karla. Għanda oħta it-tapplika fil-Kinder 2. 8197 Sammut Karla Mari. Wasanna nkomplu, sorry, sibna. 8222
Kuxkiri Laura għandha huwa japplika fil-Kinder 1. 5191 Mifsud Anna. Il-8374 għanna il-Bonello Jade. Il-8497 De Bono Falzon Eliza. Risqin lej l-axħar, all right. Issa niftħuha wkoll. Ekku wasalna għandna l-5110 Azzoppardi Kendra Marie. 8510 Buġeja Haley għandha uħtat tapplika wkoll fil-Year 1. U din hija l-aħħar polza li kellna għal dolodu li hija tal-8419 Kuxkiri Bartolo Emma. Issa naqra l-aħħar polos li għadna kif tellajna. Ħanibda mill-241, 241 u għanna lil-Mikela Aġus. 242, 242 u għanna lil-Farrugia Portelli Asia. 243, 243 għanna lil-Julia Grek. 244, 244 għanna lil-Borċ Gigo Flair. 245, 245 għanna lil-Krista Abela. 246, 246 għanna lil-Kassar Fejt. 247, 247 għanna lil-Vella Zara. 248, 248 għanna lil-Ġulja Mitzi. 249, 249 għanna lil-Eli Karwana. 250, 250 għanna lil-Zammit Karla. 251, 251 għanna lil-Sammut Karla Mari. Bat 252, 252 għanna lil-Kuxkiri Laura. U l-axħar grupp ta' polots li għanna l-dolodu huma ta' 253, 253 u għata Ana Mifsud, 254, 254 u għata Jade Bonello, 255, 255 u għata Debono Falzon Eliza, 256, 256 u għata Azzoppardi Kendra Marie, 257, 257 għanna il-Buġeja Haley, u l-axħar polza li għanna hija ta' 258 hija ta' Kuxkiri Bartolo Emma. Dawk kienu il-polots li kellna l-dolodu, ma nafx jekk għandniex xi telefonati forsi nistgħu naraw. Lera jiċċempillekx Marjante. Aħna nirringrazzjawkom, Sinjuri, tal-li segwejtuna. Sada fil-ħodu nkunu tellajna din il-lista fuq il-website tal-Knisja www.knisja.mt u intom tkunu tistgħu taraw il-lista sħiħa. Anka ikun għad-dispożizzjoni tagħkom il-video, il-recording ta' din ix-xandira li għadna kif għamilna. Min għandu bżonn xi ħaġa iċemplinna wkoll fuq in-numri li tajna qabel, speċjalment fuq in-numru 79990224. Dan in-numru qed jissostitwixxi in-numru li kellna tal-uffiċċju kif għadna aħna naħdmu mid-djar tagħna u għalhekk ma nistgħux dak in-numru li kellna u qed nużaw issa dan in-numru 79990224. Jew tiktbulna wkoll fl-indirizz tal-email admissions@maltadiocese.org. Imma baqa li xeħli nirringrazzja lil dawk li tawna s-servizz tagħhom sabiex nagħmlu din il-polza, lil-Wi Media, l-Uffiċċju ta' Komunikazzjoni il-Kurja u lit-tim tal-Admissions
ta' support kollu li tawna. U nirringrazzja lilkom li intom segwejtuna. Infakkar li il-polza tal-għażla tal-għadħul fl-ewwel sena primarja għal-bniet sassir fil-15 ta' April u tibda fid-9:30. Għalhekk dawk li ġew fuq quddiem, dawk li huma mill-ewwel 7, nerġgħu niltaqgħu magħhom fil-15 ta' April fid-9:30. 107 x'għadt jiena? Le, 107, sewa. L-ewwel 107 niltaqgħu magħhom mela fil-15 ta' April. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom u l-ġurnata tajba.